Fix-xahar ta' Ottubru 2024 madwar 400 isqof u anke saċerdoti u lajċi se jiltaqgħu il-Vatikan madwar il-Papa Franġisku biex inkomplu niddiskutu dwar is-sinodalità. Tgħiduli di x'inhi dis-sinodalità? Li aħna bħala Nsara nimxu flimkien. Din il-laqgħa stess tissejjaħ sinodu mixja flimkien. Se nkunu diversi nies b'diversi lingwi minn kull parti tad-dinja, hija esperjenza fiha nfisha li tiltaqa' ma' tant nies ta' kulturi, lingwi u esperjenzi differenti. Imma fiha nfisha din l-esperjenza ta' sinodalità li aħna nimxu flimkien, nitolbu flimkien, niddiskutu flimkien, tittejna biex ikonna knisja li verament nimxu flimkien. Tliet temi importanti li se niddiskutu din is-sena huma li aħna nkunu nies li jħobbu l-għaqda, li nkunu knisja f'komunjoni, li nipparteċipaw flimkien fil-ħajja tal-Knisja, xi knisja mhux tal-Ispiritu tal-qassisin biss, imma hija ta' kulħadd, hija l-familja tal-Insara, tal-Imam din kollha, u li aħna nkunu wkoll poplu missjonarju, li ma nibżgħux nagħtu xhieda lil Ġesu. Itolbu ħafna lina biex din l-esperjenza li se ddum xahar sħiħ tkun għalina wkoll esperjenza li tqawwina fil-fedeltà tagħna lejn Ġesu qabel kollox, tiġborna flimkien madwar il-Papa u tagħmilna wkoll rajja skont il-qalb ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu s-Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nselmilkom, jiena Father Paul Attard, Franġiskan, li ħaniċċelebra magħkom din l-Ewkaristija propju fi żmien li qegħdin niċċelebraw ukoll aħna l-Franġiskani il-festa ta' missierna San Franġisk. Ekku fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni nistidinkom biex narfu in-nuqqasijiet tagħna u ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emil, bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bil-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoq ilhom, aktar milli huma stess jixtiequ. Xered fuqna il-ħniena tiegħek. Aħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u għatina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u isaltan mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġob.
Ġob wieġeb lill-mulej u qallu: Jien naf li inti tista' kollox u ebda ħsieb minn tiegħek ma jfixkluh. Intet, minu dan li jrid joskura femti bla ma jifhem. U tassew, jien tkellimt fuq ħwejjeġ ma nifhimhomx, ħwejjeġ kbar wisq għalija ma nafhomx. Fuqek jien b'widnejja smajt, immissa b'għajnejja rajtek, għalhekk inċedi u nindem fit-trapp u fl-irmiet. U l-mulej birek il-ħajja ġdida ta' Ġob aktar minn dik ta' qabel. U kellu Ġob 14,000 naġa u 6,000 ġemel, 1,000 żewġ barrin u 1,000 ħmara. Kellu wkoll 7 subien u 3 bniet. Bintu l-kbira semmija Ġemimma, lil ta' warajha Kezija u liż-żgħira Keren Ħapuk. U ma kienx hemm fil-pajjiż kollu nisa li fil-ġmiel iħabtuha mal-bniet ta' Ġob. Missierhom tom qasma mill-wirt taħuthom is-subien. Wara dan kollu Ġob għex 140 sena u ra lill-uliedu u wlied uliedu sar raba' nisel u miet xieħ u mimli bl-omor. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali, ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Fema tajba u erf għallimni, għax jien nemmen fil-kmandamenti tiegħek. Swili ta' ġid li jakkistni, għax tallimt il-kmandamenti tiegħek. Flimkien, ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Jien naf mulej li ġusti id-dikreti tiegħek u li skont is-sewwa akkistni, b'digrit tiegħek għadhom sħaħ tal-lum. Għax kollox huwa l-qadi tiegħek, flimkien, ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Qaddej tiegħek jien, għatini d-den biex naraf il-praċetti tiegħek. It-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl, ifhijem lil min ma jafx. Flimkien, ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont Salluqa. Glorja lilek mulej. Mela f'dak iż-żmien, it-72 reġgħu lura ferħana jgħidu mulej, ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U Ġesu qalilhom iva, jiena kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirfsu fuq is-sriep u l-iskorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madankollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirti joqogħdu għalikom, imma jifirħu il għaliex għandkom isimkom miktub fis-smawiet. U f'dak l-istess ħin Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispiritu Santu u qal infaħrek missier, sit is-sema u l-art. Inti daw il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok, kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf min huwa l-iben ħlief il-missier, lanqas min huwa l-missier
ħlief liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad huwa dar lejn id-dixxipli tiegħu u qal lilhom waħedhom ħenjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten ridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawhx. U jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħuhx. U din hija l-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. It-talim tal-Evanġelju jnaddafna minn ħtijietna. Sanieħu frażi waħda minn dak li qrajna fejn qalulu mulej ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. Illa li id-dixxipli rraw u emnu. F'isem Ġesu irnexxielhom jagħmlu weġibijiet kbar, ikeċċu ix-xjaten. Għattilkom fil-bidu li aħna qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Franġisk. Mill-bieraħ inġbarna flimkien fil-Knisja Franġiskana tagħna il-Belt ta' Ġiesu. Għamilna festa kbira il għaliex din is-sena qegħdin niċċelebraw 800 sena minn meta Franġisku irċieva fuq il-muntanja Laverna il-5 pjagi. Aħna Laverna nsejħula Kalvarju ieħor, il-Kalvarju Franġiskan. U hemmhekk sar jiġbaħ lil Kristu imsallab għaliex irċieva l-pjagi tal-idejn, il-pjagi tas-saqajn u il-pjaga tal-kustat. Ġie siġillat bihom Franġisku u minn dak iż-żmien il-qoddim beda jissejjaħ Alter Christus bil-Malti, Kristu ieħor. Ħanajdilkom x'qal Lenin fuq dan il-qaddis San Franġisk. Lenin, ex mexxej Russu, kien għadu tar reliġjon u lil San Franġisk isellimlu meta l-ideoloġija tiegħu ta' Lenin fallit u ħassu fallut. Anke r-Russja kienet fallit u baqa' famuż għal wieħed mill-aħħar diskorsi li Lenin għamel u għalhekk f'dan id-diskors qal jiena deludejt lili nnifsi bla dubju kien meħtieġ u kien neċessarju li nagħti ħelsien lill-imjassrin, però bil-metodi tiegħi jiena fallejt u issa wasalt fit-tmiem tal-ħajja tiegħi. U inħossni mitluf f'oċean ta' demm ta' tant vittmi. Illa li xina kont minn għalija li sansalva lir-Russja, però issa tard wisq. U llum nasal ngħid illi d-dinja għandha bżonn daqs 10 San Franġisk ieħor. Fl-aħħar ta' ħajtu isellem lil dan il-qaddis sempliċi imma daqshekk kbir. Wera l-ammirazzjoni tiegħu u l-kobor lejn dan il-qaddis. Ħanalaq fi ftit kliem x'jallimna Franġisku f'dinja li qed ngħixu fiha, dinja li ċaħdet lill-Alla. Fejn jidħol Franġisku? Illum li kif smajna fil-qari qegħdin nikkumbattu x-xjaten fil-ħajja tagħna, illi kull jum qegħdin jiżdiedu madwarna. Tisma' illum il-ġurnata min isemma leħnu anke fuq kwistjonijiet jaħarqu moralment u etikament u xi wħud minnhom jieħdu gost iwasslu lill-oħrajn fl-iżball bl-iskuża tal-libertà tal-kelma. Jista' jagħti il-każ li anke l-Parlament iwebbilna b'xi white paper illi tmur kontra dan it-tagħlim b'saħħtu. U għalhekk f'dan il-każ u nagħlaq biha inżommu qudiem għajnejna l-kliem tal-Vanġelu li għadna kemm qrajna propju
illum fejjajt ħenjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom. Għaliex kif ngħidilkom jien, jgħid Ġesu, ħafna profeti u slaten ridu jaraw dak li qegħdin taraw intom, però ma rawx. U ridu jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom, imma ma semgħux. Nistidinkom biex issa ninaqdu flimkien u nagħmlu it-talbiet tagħna. Illum inwieġbu flimkien mulej ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek. Mulej ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek. Nitolbu għall-komunità Nisranija sabiex tara fis-sejħa tal-mamudija tagħha u tgħixha bil-ferħ. Flimkien Mulej ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek. Nitolbu għall-bnedmin biex fosthom isaltunu dejjem il-paċi, il-ġustizzja, rispett lejn kull persuna. Flimkien Mulej ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek. Nitolbu għaċ-ċkejknin u l-fqajrin ta' din id-dinja biex il-Verġini Mqadsa Marija nilmħu fiha lil dik li turjhom it-triq. Flimkien Mulej ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek. U għalina l-koll li f'din l-Ewkaristija qegħdin induqu minn issa l-mejda tas-sema ħalli din iċ-ċelebrazzjoni tkun ran tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu Mulej ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek. U nistidinkom biex f'qalbna nagħmlu it-talba personali. U dawn it-talbiet nitolbuhom bi Kristu Sidna. Amen. Jew nitolbu l-aħwa ħalli dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej dina l-offerta għas-sagrifiċċju imwaqqaf b'ordni tiegħek. Kompli fina l-emil ta' fidwa. Qaddisna b'daw il-misteri tas-sema. Aħna li qegħdin niċċelebrawh bħala qaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. L-aħwa hija ħaġa verament sewwa u xierqa. Li aħna jinġbarna biex il-Alla iroddulu ħajr. Għati li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti lilna joġbok tatina il-grazzja biex minn qalbna irodulek il-ħajr. Għaliex jekk il-ġid li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna
għas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk l-aħwa jew ninaqdu mal-anġelu mal-qaddisin li fis-sema jadurawh u jgħidulu: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Mulej inti il-qaddis, inti huwa l-għajn ta' kull dusija. Qaddes nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek u għamel li jsiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati, Ġesu minn fuq il-mejda ħa il-ħobs. Għamel talba ta' ratti l-ħajr bierek qasam, imbagħad newwlulhom u qalilhom ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara li kila Ġesu ħa il-kalċi, għamel talba ta' ratti l-ħajr newwlulhom u qalilhom ħudu, jixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha u għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa t-tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu. Aħna nofrulek dan il-ħobs li jagħti il-ħajja u dan il-kalċi li jsalvana. Irodulek ħajr li xoġbok tilqana qudiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja li hija mxerda mad-dinja kollha. Nitolbu għall-insara ippersegwitata. Nitolbu għall-Papa Franġisku, għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Joseph u l-Isqof Anton. Nitolbu għas-saċerdoti, għall-missjonarji u għall-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, daħħalhom mulej fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem ma' Marija, mar-raġel ġus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisku l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja u għamel illi magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu s-Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Jew l-aħwa li tolbu lil mulej biex jaħarisna minn kull spiritu ħażin il ħafna drabi l-ispirti ħżiena jiġu biex jitelfuna fil-ħajja tagħna. Ejjew induru lejn il-mulej ngħidu flimkien missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina,
U la iddaħalniex ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabniek, eħlisna mid-deni, għatina l-paċi li għandna bżonn fid-dinja tagħna biex inkunu ħilsa mid-dnub imħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu li l-apostli kont tgħidilhom meta qalbkom tkun imtaqla ejjew għandi u jiena nserraħkom. Illum mulej ngħidulek tħares lejn it-toqol ta' dnub tagħna, ma ħares lejn il-fidi ċkejkna tagħna, għatina s-slim u l-għaqda li inti trid fina, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew bħall-aħwa nagħtu il-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Kuti danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin aħna li ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, għatina u Alla li tista' kollox, il-sagramenti li bih aħna tqarbinna, ikun l-ikel u x-xorb tagħna, ħalli ninbidlu f'dak li aħna nirċievu u dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U issa iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Amen. L-Ewkaristija ntemmet morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Fondazzjoni SEP hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEP, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stani napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEP u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEP qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ħanikkonsidraw l-ewwel misteru tal-ferħ. L-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna, għalik isma talb tagħna. Ġesu twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, Marija maret iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna, għalik isma talb tagħna. Ġesu twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, Ġesu twieled fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik ismat tal-btana. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ. Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju bis-sirna. Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek,
Mberk inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina l-inti jomna għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikul li trid int, fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Regina, slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa, ta' matana slim għalik, lilek ingħajtu,
Għaliex aħna t-turufnati u li teva lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lina dawk l-għajnien tiegħek u tal-ħniena u rina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Tlopalina għaddisa Malla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li zet nadifa. Itlob għalina. Om li zet safja. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Arka ta' Deb. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk
illi ingawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Verġini inkunu dejjem meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ingawdu Elena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonji. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirt ħżiena l-oħra li jġerrew fit-telfien tal-erwieħ bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Minnek Kristu trawwem bħala rigal adult. O missier Giuseppi, kun missier għalina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlalna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martiri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protettur tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla, veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Alla Marija Santissima,
imbirka l-imqazza immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimo tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.